Għall-kuntrarju ta' dak li jaħsbu ħafna nies, bonsai ma tirreferix għat-tip ta' siġra. Għaliex fil-verita bonsai huwa l-isem tal-proċess li jintuża meta jitkabbru siġar żgħar fid-daqs ta' pjanta. Fil-fatt bonsai huwa l-proċess ta' tkabbir ta' siġar żgħar. Fil-ġonna tal-Argotti fil-Furjana, preċiżament fi ġnien Notre Dame, fetħet is-27 edizzjoni tal-attività bonsai f'Malta, organizzata mill-Bonsai Culture Group. F'din l-attività il-parteċipanti jistgħu joffru s-siġar tagħhom għal sempliċiment wirja, jew jistgħu anke jieħdu sehem f'kompetizzjoni li sseħħ hemmhekk stess. Tkellimna mal-President tal-Bonsai Culture Group John Grek li spjegalna li s-siġar tal-bonsai jiġu klassifikati fi 3 kategoriji skont id-daqs tagħhom. Kollox hemm 82 tip ta' siġar tal-bonsai bl-ispeċi differenti jitilgħu għal madwar 26. John Grek għalilna wkoll li s-siġar tal-bonsai jiġu stmati fuq livell estetiku, kif ukoll fuq livell arti kulturali. L-iskop tagħna huwa nippromovu l-imħabba li s-siġar biex in-nies iktar ikunu konxi kemm huma importanti s-siġar u kemm għandna bżonnhom biex aħna nkunu nistgħu ngħixu barja iktar nadifa u pura. Il-bonsai oriġina fiċ-Ċina mbagħad għadda l-Ġappun fejn żviluppa l-arti kif nafuha llum. L-ixjaħ siġra ta' dan it-tip għandha l fuq minn 1000 sena. F'pajjiżi fejn din it-tradizzjoni ilha li stabbilit ruħha, wieħed jibda jkabbar siġra tal-bonsai blan li jgawduha l-ġenerazzjonijiet ta' wara minħabba l-fatt li ddum snin twal sabiex tikber. L-esebizzjoni tispiċċa l-ħadd 3 ta' Ġunju fis-6 ta' filgħaxija.